Ix-xufiera tat-taxis il-bojot żemmew l-appuntament tagħhom ma' tfal li għal xi raġuni u oħra jinsabu l-bot minn darhom u l-familja u jgħixu fid-djar tat-tfal. Il-preparamenti min-naħa tax-xufiera jkunu ilhom li bdew meta jingħaqdu bħala tim u flimkien ma' numru ta' sostenituri jorganizzaw ġurnata ta' attivitajiet. Kollox beda l-ħabta ta' 8 ta' filgħodu, meta madwar 250 tifel u tifla fit-12 il-dar ta' tfal inġabru mix-xufiera tat-taxis. Is-serbut twil ta' karozzi bojot qabdu triq u ħaddu tfal jisimgħu qudies u jaraw film f'ċinema biex imbagħad wara l-ikla ta' nofsinhar ħaduhom iċ-ċirklu u saħansitra organizzawlhom festin. Huma jkunu qed jistennewha di dejjem minn sena l sena dejjem jgħidulna meta ġejjin insomma għalina u hekk żammejniha data fis-27 ta' Diċembru ta' kull sena u ma jieħdu pjaċir jistennewhom aħna nistennewhom ukoll nkunu rridu nagħmlu dik il-ġurnata magħhom għax ferħuna ħafna. Din l-idea twildet 37 sena ilu, meta Anthony Gallia u żewġ xufiera oħra, illum anzjani, bdew jorganizzaw l-attivitajiet għat-tfal. Badna niġbru flus bejn ix-xufiera tat-taksi kollha u bdejna nagħmluha. Għamilt xi 30 sena nagħmilha jiena, qabbadt il-sħabi żgħażagħ għadtilhom tidu tgħinuni qabdu jagħmluha huma, għadtilhom it-tfal jieħdu pjaċir u aħna wkoll għax noħorġu magħhom ukoll nagħmlu ġurnata. Ikunu jistennew dil ġurnata u komplew sħabi. Din il-ġurnata ta' attivitajiet tkun sorpriża mill-bidu sal-aħħar u dan l-element jixpruna aktar entużjażmu u anki sens ta' kurżità fost iċ-ċkejknin. It-tfal huma jħossuhom speċjali għax il-fatt tiġi taxi għalik wara quddiem il-bib tad-dar. Ikollok it-taxi driver dejjem miegħek għalihom tkun xi ħaġa tassew unika u speċjali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.